Paul De Gabriele ta' 49 sena mill-fgura magħruf bħala soldat, persuna magħrufa sew mal-pulizija inqatel b'tiri ta' pistola il-ġimgħa filgħodu fil-Marsa. U nqatel b'5 tiri sparati mill-viċin minn persuna jew persuni li kienu f'van abjad li ma' van instab maħruq aktar tard fil-Ħamrun. Il-pulizija tiżomm taħt arrest xi persuni fejn mhux qed ikun esklus illi dan il-qtil huwa marbut ma' sensiela ta' attivitajiet kriminali li seħħew fl-aħħar sentejn fosthom mal-qtil ta' 4 persuni u 2 karozzi bombi. Paul De Gabriele inqatel għal ħabta ta' 11 ta' filgħodu fi triq Belt il-Ħasna fil-Marsa, ftit il-bogħod mill-Power Station. Sorsi li tkellmu ma' One News qalu illi De Gabriele kien għadu kemm ħareġ minn Barlian fl-istess triq u xirrikeb il-pickup tiegħu waqaf van abjad ħdejh u minnu ħarġet persuna u sparat 5 tiri. Persuni kienu fuq il-post li raw ukoll dak kollu li kien qed jiġri spjegaw li minn spara kien libes ġaketta u fuq għajnieh kellu nuċċali tax-xemx. Wara l-allegat qattil reġa' rekeb il-van u ħarab minn fuq il-post. Minnu fih fuq il-post waslet ambulanza u uffiċjali għolja tal-pulizija li għalqu l-aċċess tal-akwati. Intremat tindaħdej il-van fejn minn hemmhekk l-investigaturi ġabru kull evidenza. Il-katavru ta' Paul De Gabriele mbagħad ittieħed minn fuq il-post mill-van tal-mejtin tal-pulizija lejn il-kamra mortwarja. Dan huwa t-tieni qtil ta' din is-sena. Fi frar li għadda, Ronald Gallia, negozjant ta' 65 sena minn Birkirkara, nqatel b'tiri sparati barra l-fabbrika tal-laħam tiegħu f'Ħalfare.